Nirringrazzjakom, Sinjuri. M'hemmx għalfejn ċaxput fil-ħames lirijat. Sinjuri, għaddew 29 sena. Min 29 sena naw, issa beda jfetx daqxej zaqsiq l-emmulaw. Insomma, għandi l-olgan, ta' kultant intihom daqxej. Wara 29 sena sħaħ għaddew. B'din il-kanzunetta, pero sallum in-nies il-Malta, il-Maltin għadhom ħobbuha. Niftakar bl-emozjoni li ħassejt dak iż-żmien għad nħossa llum. Ħassejt l-emozjoni kif tħalt meta rajt il-ħbib tiegħi tal-kru tat-television l-antiki biex ngħidlek li kienu dak iż-żmien miegħi bħal Joe Gallia, Vince u l-oħrajn kollha, il-ħbib tiegħi kollha, ħassejt l-istess emozzjoni. Niftakar is-Sur Mast Kirkop, Antoine Kirkop, meta ġie fid-dressing room tiegħi u qal li del-preċiżi kelmiet. Joe, għandna song tajba, kuraġġ, Malta kollha warajk. U dak il-ħin tlejt bil-kuraġġ. U ħriġt fuq il-palk biex nippreżenta il-kanzunetta tagħna Maltija. It-tieni sena, is-sena ta' wara fl-1972, reġa' miss il-pinna tal-kompożitur Malti Charles Camilleri, tal-ħabib tiegħi Charles Camilleri, kif ukoll l-awtur Charles Cassola. Dawn it-tnejn għażlu l-kantanti tagħhom, kantanti ta' esperjenza fuq il-palk Malti bħalma jiena bħalhom l-istess mill-antiki biex ngħidlek, mhux daqsi għax jien iktar minnhom. Sinjuri huwa l-piċir tiegħi nippreżenta żewġ ħbieb kbar tiegħi. Għalikom Sinjuri Joe Kutajja u Helen Mikallef. L-1972 kienet is-sena li fiha Joe Kutajja u Helen Mikallef interpretaw l-imħabba ta' Charles Camilleri u Albert Cassola fl-edizzjoni tal-Eurovision Song Contest li saret f'Edinburgh fl-Iskozja. Iż-żmien fuq din l-edizzjoni għadda ġmielu u llum Joe u Helen għamlu passi kbar fix-xena mużikali, tant li llum it-tnejn li huma stabbilixxew isimhom fix-xena mużikali lokali. Joe Kutajja rtwilet il-Belt Valletta fl-1941. Ma nkunux qed ngħidu ħażin li l-mużika minn dejjem kienet fih. Min ċkunitu kien jiġi mal-banet ta' Zio Oscar Lucas, ta' Vinivella u ta' Val Valente. Min barra l-mużika Joe kien jilab il-futbol u kien jilab mal-Valletta City, Hamru Spartans, Zurrieq u St. George's ta' Bormla. Beda jkanta fil-Keller Club tal-Belt b'kombinazzjoni id-drummer residenti tal-Arrida lejn l-Ingilterra u Ralph Dowling inkoraġixxa lil Joe biex jidħol minn floku. Kien minn hawn li Joe beda l-karriera twila tiegħu u f'qasir żmien bdew jaslulu bost opportunitajiet. Fosthom tur ta' xarejn f'Londra ma' Zio Oscar u l-banda tiegħu. Wara ġilura Malta iżda ma damx ma reġa' telaq biex jaħdem bħala manager fil-Pipistrello Night Club ta' Londra. Sena wara ġilura Malta ma' Martu Hilda u binhom Simon. F'pajjiżna kompla mixi l-qudiem bil-karriera u tista' tgħid li tul is-snin ġie mqabbad biex ikkanta fuq mill-aqwa lokandi li għandna f'pajjiżna. Helen Mikallef twildet f'Birkirkara fl-1950 u hija raba fost 8 aħwa. Ta' 11 sena bdiet tieħu sehem fil-festivals ta' żgħażagħ ħadiem Mansara u ta' 14 ingħaqdet mal-grupp The Links li kien iffurmat minn 4 persuni. Fuq televiżjoni kien jidhru spiss permezz ta' The Oscar Lucas Show. Ma' żmien bdew jinbidlu l-membri minn dan il-grupp sakemm kien fadal biss Helen, Edwin Vella u Elio Calleja. Kienu jduru jkantaw firħula u anki jieħdu sehem f'xi festivals fosthom wieħed f'Isqallija fejn ġew it-tieni. Ta' 16 sena Helen bdiet tkanta bħala solista. U sena wara rebħet il-festival tal-JB Kassar li kien sar fil-Radio City. Kienet ukoll tkanta f'Night Club ta' Sliema akkumpanjata minn mużiċisti bħal Val Valente u David Lucas. Ta' 18 sena ġiet l-ewwel fil-Malta Song Festival u ta' 21 intażlet biex kanta ma' Joe Kutajja fil-Eurovision Song Contest. Wara dan il-festival Helen komplet tidher fuq televiżjoni, iżda ta' 23 sena waqfet minħabba li kienet iżżewġet u riedet tiddedika l-ħin tagħha l-familja. Kellha 3 ulied u hija nanna ta' 2. Il-mużika però baqgħet dejjem f'Helen, tant li meta t-tfal kibru reġgħet daħlet lura fix-xena mużikali. Fittix torri fil-osmu poetik biex mistoqsija li l-om saqsejt xini l-mħabba kbira ta' zaza
din it-tweġiba f'qalbi ħassej. L-imħabbiba ċobessa kisser, ħaġa l-qalbek tmiss u li sejħu la kiss. L-imħabbibew saħewa zokkor li jimbuttawa xuftej waqt li jinalqu lajnej u waqt il-qalb id-dammar bil-ħerqa u tħoss il-vini jikwu bin-nar. Sew jekk tingħata ċar jew bis-serqa bin-nofs tal-lejla fl-eqel tan-nar. Mort sibt il-friks, Hells Angels u l-hippies u l-mistoqsija li l-om tennej. L-istess tweġiba dejjem ħadd minnhom u mbagħad fi kliem dawn kollha jinġejt. L-imħabbiba ċobessa kisser, ħaġa li l-qalbek tmiss u li sejħula kiss. L-imħabbibew saħewa zokkor li jimbuttawa xuftej waqt li jinalqu lajnej u waqt il-qalb id-dambar bil-ħerqa u tħoss il-vini jikwu bin-nar. Sew jekk tingħata ċar jew bis-serqa fin-nofs tal-lejla fl-eqel tan-nar. L-imħabbiba ċobessa kisser, ħaġa li l-qalbek tmiss u li sejħula kiss. L-imħabbibew saħewa zokkor li jimbuttawa xuftej waqt li jinalqu lajnej. Kemm Italjani u kemm l-Ispanjoli, il-Ġermaniż, Ingliżi u Maltin. Saqsejthom kollha x'jifhmu bl-imħabba u t-tweġiba tagħhom l-imħabbiba ċobessa Grazzi ħafna, tassew grazzi. Grazzi ħafna, proset. Xanna warajna xi żbuħija, Għada xejn xanna, tuħom applawsajja, waraj. Hej, hej! Mama jessur master. Proset, proset. Kondiħla, jen nsejtu għanna biex. Mela,